Millum il-qoddim, il-veleni tal-bebbux u l-buwarwin jistgħu jinxtraw biss minn nies awtorizzati bħal huma l-bdiewa, dan biex jiġi żgurat li jiġi evitat avvelenament ta' ċertu annimali. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern b'reazzjoni għall-lista b'7 proposti mill-Kunsill għall-ħarsin tal-annimali forma ta' prioritajiet li għandhom jinkisbu għall-ħarsin tal-annimali fosthom dik ta' tneħħija ta' veleni perikolużi li nsibu fis-swieq lokali b'mod wiesa' u li ġili jkun hemm xi abbużi fl-użu tagħhom. Fil-fatt waqt il-konferenza tal-aħbarijiet intqal kif din id-deċiżjoni daħlet fis wara li ġiet varata konsultazzjoni pubblika mill-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur rigward l-użu xieraq ta' dawn il-valeni. Nista' ngħid kien hemm rispons qawwi ħafna mill-nies u NGOs. Primarjament nista' ngħid kważi kollha kienu qegħdin jaqblu mal-proposta li saret għax ovvjament il-proposta qiegħda primarjament hemmhekk biex tajn u naqsu dannu li jista' jsir lill-annimali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Indafa Pubblika Deo De Battista spjega kif il-proposti tal-awtorità sabu l-appoġġ sħiħ tal-imsieħba, il-Gvern u laqdiet mhux governattivi. Pestiċida li s-soltu kien komuni jsibu fuq l-iskaffa għal metaldehyde li jintuża fil-kontroll tal-bebbux. Issa dan ġi limitat li jiġi użat biss minn nies professjonali u l-għan aħħari kien li nipproteġu wkoll l-annimali oħra li jistgħu isofru minn danni ta' dan l-istess użu ta' dan il-metaldehyde. Intant il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo enfasizza l-importanza ta' din id-deċiżjoni u li tkompli tħares l-annimali. Il-beħ ta' dan il-velenu għajkun fidejn professjonisti illi jafu tajjeb x'inhu dal-velenu u jkun jistgħu jamministraw u jagħtu l-pariri aħjar kif għandu jiġi moti. Għażi dak il-mod għan qegħdin nħarsu l-annimali tagħna. U minn naħa l-oħra qegħdin naraw li jekk hemm bżonn jingħata. Però taħt il-ħarsin dejjem ta' nies professjonisti.